Fil-mira ta' dikjarazzjonijiet li qed jixxandru llum hemm Martin De Bono illi matul l-aħħar leġislatura tal-Kunsill Lokali ta' Taslima bħala kunsillier Laburista għal żmien twil kien il-Minority Leader fl-istess kunsill. Fl-ewwel dikjarazzjoni l-eks Sindku Nazzjonalista ta' din il-lokalità u qariba tal-Prim Ministru Joanna Gonzi b'ton mimli mibeda tinstema' tiddikjara illi tixtieq illi Martin De Bono jagħtiha attakk tal-qalb. Din hija d-dikjarazzjoni ta' Joanna Gonzi. Fit-tieni dikjarazzjoni l-kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni ta' nhar is-Sibt Julian Gallia jinstema' jsejjaħ lil Martin De Bono bħala Minority Leader ta' 4 ċwieċ. Bil-kelma ċwieċ tintuża b'referenza għal kunsilliera Laburisti l-oħra fil-Kunsill Lokali ta' Taslima u għal votanti Laburisti li taw il-vot tagħhom lil Martin De Bono fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsill. Din hija d-dikjarazzjoni ta' Julian Gallia. Ma jistax da jqgħod jaħseb Minority Leader ta' 4 ċwieċaw illi għax jitlaqgħu l-barra ħajwaqaf il-Kunsill kollu. Fil-jiem li għaddew Joanna Gonzi u Julian Gallia kienu l-protagonisti ta' recordings oħra illi xandar dal-istazzjon. F'dawn ir-recordings Joanna Gonzi nstemet tagħmel dikjarazzjonijiet mimlija teddid kontra l-Kunsilliera Laburisti tant li nstemet tgħid li xtaqithom kollha mejtin. Min-naħa tiegħu Julian Gallia waqt li ftaħar li huwa anti-Laburista saħansitra ddikjara illi fin-negozju tiegħu huwa jħallas inqas lill-Laburisti waqt li jħallas iktar lin-Nazzjonalisti. Nisimgħu mill-ġdid id-dikjarazzjoni ġodda ta' Joanna Gonzi u ta' Julian Gallia illi One News xandar illum. Ma jistax da jqgħod jaħseb Minority Leader ta' 4 ċwieċaw illi għax jitlaqgħu l-barra ħajwaqaf il-Kunsill kollu.